Kmini l-erba filgħodu l-komunità Maltija tal-Karnival sebħet imnikta għat-telfa ta' Pawlu Kurmi, magħruf aħjar bħala l-Pampalun. Kurmi li miet fl-età ta' 92 sena kien ilu jagħti kontribut fil-ħidma tal-Karnival sa minn mindu kellu 27 sena u jibqa' magħruf għall-kontribut tiegħu permezz tal-kompetizzjonijiet ta' sfin u anke l-kompetizzjonijiet tal-karrijiet. Deskritt minn bosta bħala persuna dejjem bid-bissima fuq wiċċu u dejjem iferraħ lil dawk ta' madwaru. Pawlu Kurmi twilet fit-12 ta' Diċembru tal-1930 fit-triq Marsa Mxett il-Belt Valletta u kien li żar fost disa' aħwa. Kurmi kien sar magħruf bħala l-Pampalun minn ta' età żgħira, kif kien magħruf sew li jaf jilgħab il-futbol. U fatt magħruf li Kurmi qatt ma kien jitlef il-Karnival u għalhekk meta fl-2015 ma setax joħroġ minn daru minħabba saħħtu, l-isfilata tal-Karnival kienet għaddiet minn quddiem id-dar tiegħu mimlija briju sabiex bekk ma jitlifx il-festi tal-Karnival ta' dik is-sena. Waqt intervista li saritlu waqt programm televiżiv Fejn Għexna li kien jixxandar fuq Net Television, Pawlu Kurmi kien spjega li ta' spiss kienu jqabluh ma' Elvis Presley. Stalin meta kont żgħir kien jgħiduli Elvis Presley. Għattala mela, għatnablu, għattala kveru kitna nibqaw namlati, għattala jena għandek l-astamijak u koll. Unkun kustus għajve. Il-moment li ħarġet l-aħbar tal-mewt ta' Pawlu Kurmi, bosta kienu dawk li kitbu fuq il-medja soċjali biex iselmu l-memorja ta' missier il-Karnival, waqt li jfakru il-memorji sbieħ li kellhom miegħu speċjalment fi żmien il-Karnival. Fost dawk li jurew id-dispjaċir tagħhom għat-telfa ta' Pawlu Kurmi kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li ddiskrivih bħala persuna li l-artu u l-kreattività kienet tibrilla fih, anka fid-diskursati li ġieli kellhom bejnietom. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola wkoll selmet il-memorja ta' Pawlu Kurmi permezz tal-profil fuq Facebook fejn qalet li l-Karnival qatt ma jista' jkun l-istess mingħajr il-preżenza tiegħu fit-toroq Beltin. Fost dawk il-persuni li ħadmu ma' Kurmi u selmu il-memorja tiegħu kien hemm ukoll Mark Spiteri Lucas li ddeskrivih bħala ikona u leġġenda sinonima mal-Karnival Marti, artist per eċċellenza u mużiċist mill-Lifjen. Pawlu Kurmi ma kienx magħruf biss għall-Karnival iżda anke għax-xogħol tiegħu fil-komunità Beltija. Huwa kien ukoll ingħata ġie il-Belt 10 snin ilu.